Jiena nħoss illi bniedem illi ma jibqax kredenti, attwalment jitlef. Ikun tilef xi ħaġa. X'inti kellek xi ħaġa, issa tgħidli kienet illużjoni, kienet gidba, imma kellek xi ħaġa sewwa u di tlifta. Fil-fatt l-espressjoni tlift il-fidi, le? Ġi kelli xi ħaġa u tlifta, u mhux sabiħ li titlef xi ħaġa. Hemm ċertu ħwejjeġ li tajjeb li titlifhom fis-sens jinnaf ikollok marda. Ma dik ma titlifix, dik teħles minna. Ġiri, anka meta ngħidu tlift il-fidi, per eżempju, le? Bħal meta tgħid tlift opportunità, tgħidha forsi mhux konxjament, imma subkonxjament il-fatt li tuża l-kelma tlift ifisser li hemm imqartikka dispjaċin. Li perdent. Jiena pereżempju jiddispjaċini li tlifta dik il-parti ta' ħajti, jiddispjaċini ħafna. U nixtieq li nerġa' niksibha. Tixtieq li jerġa' jkollok issir kredenti? Iva, nixtieq ħafna. Fil-Kristjaneżmu? Iva. Ma ifimni f'kull reliġjon sensib xi ħaġa li tattirani imma mbagħad xi ħaġa li timbuttani wkoll. Ġifieri ormai teġġa' tmullura li kellek. U x'appellalek l-iktar mill-fidi huwa li nafhem ħajja wara l-mewt li hemm missier fis-senma li jimpurtah minnek u allura ħajtek għandha xi xorta ta' skop li inti qatt trid tifhmu li hemm iktar milli fimt. L-ewwel qed hemm l-element tal-misteru. Jiena kważi kontra qalbi ngħid sirt wisq materjalista ma mhux fis-sens ta' kuljum tal-kelma, ma li nemmen wisq fil-materja. Tlifdi l-idea tal-misteru, tal-mhux magħruf, tal-lilin, tat-trascendentali, da tliftu. Hemm dak l-aspett mela, hemm ukoll l-aspett tal-fatt li inti għandek ċerta anke jekk hija illużorja, imma għandek ċerta sigurtà, le? Is-sigurtà li ġejja minn l-idea li hemm xi ħaġa interessaħ. Li hemm xi ħaġa hemm fuq jew hemm xi ħaġa oħra wara din ħajja.